Ix-xahar li għadda l-Air Malta reġistrat żieda ta' 42% fil-ġar tal-passiġġieri, dan meta mqabbel ma' Ġunju tas-sena l-oħra. Fil-waqt li x-xahar ta' qabel, il-linja tal-Ajru Maltija ġarret 38% iżjed passiġġieri minn kemm ġarret f'Mejju tal-2017. Biex f'Mejju u Ġunju l-Air Malta ġarret aktar minn 386,000 passiġġier. 13,000 minnhom kienu permezz ta' titjiriet li ma telqux minn Malta, iżda permezz ta' rotot ġodda li daħlet għalihom l-Air Malta minn Katania għal Vienna u Londra u oħra bejn Londra u Cagliari. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi għal Mawa News li dawn iċ-ċifri juru li l-istrateġija tal-Air Malta li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran hija ambizzjuża iżda qed isseħħ. L-istrateġija tal-Air Malta hija li nsiru l-airline tal-Mediterran u nixtiequ niftħu bażijiet fil-gżejjer tal-Mediterran u bdejna bis-Qallija u Cagliari ġewwa Sardenja. Aħna kuntenti ħafna li il-load factor ġifieri l-ajruplani tagħna qed ikunu mimlijin u qed jinbieħu brati tajbin ukoll. It-tkabbir fix-xarejn li għaddew kien riflessu wkoll fuq rotot ibbażati f'Malta. Bl-Air Malta kontribwixxiet għal 50% ta' tkabbir irreġistrat mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-fatt, kważi 90,000 passiġġier mill-178,000 addizzjonali li għaddew mill-ajruport f'dawn ix-xarejn kienu fuq titjiriet tal-Air Malta. L-MIA il-Malta International Airport għamel tkabbir kbir u l-airlines kollha żiedu, però nofs iż-żieda tal-flights kollha li kellna u l-passiġġieri ġew l-MIA kienu ġejjin mill-Air Malta, l-linja nazzjonali tal-ajru. F'Mejju l-aktar destinazzjoni li rad żieda fuq is-sena l-oħra kienet Munich, bit-titjiriet lejn il-Belt Ġermaniża ġarrew kważi 4,000 passiġġier. Fil-waqt li f'Ġunju, Katania rat aktar minn 6,700 passiġġier addizzjonali meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon qal li dawn ir-riżultati huma frotti tkabbir tal-Air Malta li daħlet fuq 20 suq ġdid u żiedet it-traffiku fuq in-netwerk tagħha. Qal li dawn iċ-ċifri jixprunaw il-fiduċja li l-Air Malta tinsab fit-triq it-tajba u qed ħares il-qudiem biex tkompli bil-proċess ta' rinnovazzjoni tal-flotta fix-xhur li ġejjin.